jina mux senamest għarriet, assoluti, kif smajtu, fl-ħara xar snin. Jina naħseb li l-politika serja u matura titlob li ma nitkellmux dan il-mod. Jien mhux se ngħidlek se nkunu l-aqwa fid-dinja, mhux se ngħidlek se nkunu l-aħjar, imma se ngħidlek illi se nkunu minn ta' quddiem. Se ngħidlek li se nkunu mill-aħjar. Se ngħidlek se nkomplu qegħdin ngħid naraw li kulħadd jimxi il quddiem imma verament kulħadd jimxi il quddiem. Għalija mhux biżejjed li kollok xi ħadd jaħdem disa, 10, 12, 13 sija kuljum. Biex imbagħad imur id-dar jiekol jorqod. Dak il-persuna jien ma rridux biss jaqla l-flus, ma rridu jgħix, mhux biss jeżisti, ma rridu fuq kollox, kollu ċans illi gawdi lill-leżiż tiegħu.